Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazza ta' Sidna Ġesu Kristu rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Għanna tassew għaliex nannu għanja ta' tifħir lill-Alla. Għaliex għalina reġa' feċ il-jum tiju, il-jum tal-mulej, il-jum li fieħ il-mulej juri jimħabtu lil dak kollha li huma tiju. Jew għalek ħuti mimlijin bil-ferħ għal din il-laqgħa tagħna miegħu. Inħejju ruħna biex dak li jusejjer jgħidilna nilqgħuh tassew fil-qalb tagħna u jħalli l-frott. Kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, kif ukoll skont l-intenzjonijiet li jintom battu matul din il-ġimgħa. Jew inħossuna l-koll familja waħda, merħla waħda. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna jew nitolbu maħfra lill-Alla għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema biex aħna il-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna ir-raj qawwi tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50 Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil-Lut bleħenoli. Ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li jintom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-klim li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: L-aħwa x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: Indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom f'isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom. U intom tirċievu id-don tal-Ispirtu Santu għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tawhom xhieda u wissihom billi qalilhom: Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nies il-ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej u bir-raj tiegħi xejn ma jonqosni
f'merat kollha ħdura jqedni, ħdelli l-ma fen nistrieħ joħodni, emmu irejjaqni. Alleluja, alleluja, alleluja. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wid mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għasluġ tiegħek huma jwensuni. Alleluja, alleluja, alleluja. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarni. Alleluja, alleluja, alleluja. Miegħi iva jimxu it-tjieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Alleluja, alleluja, alleluja. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, jekk tagħmlu tajjeb u ssofru, id-batija bis-sabar, din tkun grazzja quddiem Alla. Għal dan intom kontum sejħa, għax Kristu wkoll bata għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ma kien għamel ebda bdnub u ebda ma nstab fommu, meta għajruh ma wiġibx bit-tajjir, meta bata ma għeddiċ, imma ħalla fidejn li mħallef ġust. U tabba bit-nubietna sa fuq is-salib biex aħna mmutu għad nubiet u ngħixu għal ġustizzja bit-tiġrib tiegħu intom fiktu. Intom kontu bħal naċ mitlufa, imma issa erġajtu lura għand ir-raj u l-assis ta' ruħkom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-għajna. Kantaw fl-imkien. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena ir-raj it-tajjeb jgħid il-mulej, jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra, dak hu ħalliel u brigant. Imma min jidħol mill-bieb huwa r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ minn leħnu jisimgħu u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabola għalilhom Ġesu iżda ma fehmux x'rid jgħidilhom bija. Għalhekk Ġesu reġa' għalilhom: tassew ngħidilkom, il-bieb tan-naċ huwa jien. Dawk kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti. Iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jien huwa l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsejb fejn jera. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Ħuti Jeżjes,
dan ir-rebaħat tal-għid, il-Mulej Ġesu jippreżenta ruħu bħala ir-raj tagħna. Ma nafx indbaħtux bliema mod bdejna dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa. L-ewwel talba li jednilu l-missier jednilu missier għamel li aħna merħla ċkejkna naslu fejn ġa wasal ir-raj tagħna. Imma biex naslu fejn ġa wasal ir-raj tagħna, jeħtieġ li aħna ngħixu din il-kelma ta' Ġesu. Ħanieħdu ftit punti żgħar ta' min jirrifletti ftit fuqhom. L-ewwel qabel kollox, dan huwa l-jum li fih il-Knisja waqt li qiegħda tipproklama lil Ġesu bħala ir-raj tal-merħla, qiegħda titlob għal aktar vokazzjonijiet biex il-mulej ikompli jibatilna persuni li jkomplu jmexxuna fuq il-passi ta' dan ir-raj uniku li huwa Kristu. Ġesu jamtina żewġ eżempji sbieħ bejnu u bejn il-ħalliel. U jgħidilna ir-raj jidħol mill-bieb tal-maqjel. Imma l-ħalliel qatt ma jidħol mill-bieb ċentrali, jidħol mill-ġenb, min xi bib fil-ġenb jew mit-tieqa, jidħol bil-moħbi. Għaliex waqt li l-ħalliel il-ħsieb ta' moħħu li joqtol, li jkisser, li jġib il-ħsara, il-mentalità tar-raj hija totalment il-kontra. Hija dik li jieħu ħsieb il-merħla tiegħu. Anke il-merħla ċkejkna. Forsi ħafna drabi aħna immaġinajna anke l-Knisja. Anke aħna stess immaġinajna li aħna l-insara bħala aħna l-aktar komunità kbira. Il-mulej ma jħariex lejn in-numri. Il-mulej jħares lejn il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Il-mentalità tal-mulej mhijiex il-mentalità tagħna. Aħna nħarsu il-mentalità tagħna x'inhi. Bħalissa qegħdin nużaw ħafna il-mezzi soċjali. Imma kemm tara anke tfal żgħażagħ, kemm kellek likes fuq Facebook, kemm rawh it-television, kemm ikkummentaw, infittxu n-numri. Dik hija l-mentalità tal-bniedem. Għax jaħseb li jkun kbir, li jkun popolari minn kemm għandu nies jimxu warajh. Minn kemm għandu nies li qed ifittxuh. Minn kemm juri l-kapaċità tiegħu li hu kapaċi jmexxi. Il-mulej Ġesu le. Il-mulej Ġesu huwa ir-raj li għandu skop wieħed. Li jħares dik il-merħla ċkejkna tiegħu. It-tieni punt. Kif jaġixxi ma' din il-merħla dan ir-raj? Isejħilhom waħda waħda bisimhom. Hija stramba ftit għaliex aħna nafu li merħla kbira imma Ġesu le. Għax Ġesu kif edna ma jħarix lejn in-numru, allura l-kwantità lilu ma tfixklux. Alla jħares lejn il-qalb tiegħi u tiegħek. U għalhekk Alla isejjaħli bismi għax jafni. Ħafna drabi anke aħna stess quddiem is-soċjetà, quddiem xulxejn, aħna sempliċi numru
li semaqqas għadu jiswa. X'int tmur il-bank jew il-posta jew biex tiġbor xi ħaġa, x'jitolbuk? Għatini l-karta tal-identità, għatini n-numru tal-karta tal-identità. Alla le. Alla li julilek. Isejħilna bisimna. Għax jien minix numru qoddiemu. Jien għandi valur. Tant għandi valur kbir qoddiemu. Tant jien għażis għalih li huwa għażel li jagħti ħajtu biex jiena u int ngħixu. Għalhekk il-Vanġelu tal-lum jagħlaq dik il-frażi hekk sabiħa wara li id-disċipli stess ma fehmuhiex mill-ewwel il-parabola, imma mbagħad jgħidilhom u jerġa' jtenni. Waqt il-ħalliel jidħol biex jisraq u joqtol u jeqret, jiena ġejt biex niltaqa' magħkom, ġejt għandkom biex intom ikolkom il-ħajja u il-ħajja bil-kotra. Xi tfisser din il-ħajja bil-kotra? Ikollok ferħ li ma jintemx kif jintem il-ferħ li tagħti id-dinja. Ħanatikom eżempju. Ħafna familji intom li bħalissa qegħdin miġburin id-dar. U għandkom xi tarbija jew tifel ċkejken, jew it-tfal iż-żgħar tagħkom. Kemm jifirħu x'inta tagħtihom rigal. Jgħaddu ftit sigħat, jew forsi ftit ġranet, u jiġbgħu minnu. Iridu rigal ieħor. Ma dan ma ngħidux għat-tfal, jew ngħidu ħalina il-kbar. Kemm drabi jiena u int fittixna l-affarijiet li naħseb li ħajimlew lil qalbi f'affarijiet esterni. Ħanbiddel il-karozza, ħanbiddel l-amara tad-dar, ħanixtri t-televiżjoni ġdid u elf ħaġa oħra. Dawk huma affarijiet li nistgħu ninqdew bihom imma mhumiex ħwejjeġ li jimlew il-qalb tagħna. Għax il-qalb tiegħi u tiegħek jista' jimlieli biss il-kelma ta' Ġesu. U għalhekk fil-Vanġelu imbagħad Ġesu jgħid u in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. U hawnhekk jien nixtieq hekk li aħna nirriflettu. Kemm drabi l-mulej kellemna. Imma l-kliem tal-mulej għarafnieh minn il-ħna oħra. Jew il-kontrarju ta' din il-parabola għax jgħid in-naċ ma jisimgħux il-leħen tal-ħalliel għax ma jafuhx, anzi jibżgħu minnu, jaħarbu minnu. Imma kemm drabi forsi aħna fil-ħajja tagħna il-ħna barranin, il-ħna li mhumiex ta' Alla. Warrabna l-leħen ta' Alla u imxejna wara dawn il-ħna barranin li l-iskop tagħhom ma kienx li jagħtuna l-ħajja, imma probabbli li jeħduli l-ħajja, li jisirquli il-flus li għandi, li jieħduli il-mezzi, li jużawni, imma mhux li jimlew li qalbi bil-ferħ ta' veru. Kemm hija sabiħa dik il-frażi li smajna fl-ewwel qari tal-Atti tal-Apostli. Meta n-nies semgħu il-kliem ta' Pietru, jgħidilna il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom. Il-kliem li jien nisma' tal-mulej qed jolqot il-qalb tiegħi jew jien aljenat. Iveżies illum dan il-ħadd li qegħdin niċċelebraw propju il-ħadd tal-vokazzjonijiet, però anke b'vokazzjoni ma nifhmux biss dik saċerdotali. Il-mulej qed isejjaħ il-kull wieħed u waħda minna għal xi vokazzjoni. U meta aħna nagħmlu dak li l-mulej qed jitlob minna, hemmhekk jien ħanġarrab il-paċi vera ta' qalbi.
Jekk il-mulej qed isejjaħlek biex tifforma familja, ifforma l-familja. Imma jifforma jekk inti trid tassew il-ferħ veru, ifforma fuq il-leħen tiegħu u mhux fuq il-leħen ta' min irid jinqeda bejk. Jekk inti l-mulej qiegħed isejjaħlek biex tkun saċerdot, jekk inti l-mulej qed isejjaħlek biex inti tikkonsagra ruħek lilu u taqdi lill-komunità tiegħu, int ħassib il-ferħ biss meta taqdi il-komunità u mhux meta tinqeda bil-komunità biex tidher int. Jekk il-mulej qiegħed isejjaħlek biex inti tkun tabib, araw eżis bħalissa f'dan il-moment it-tobba, in-nurses, dawn il-persuni li qegħdin litteralment jagħtu ħajjithom biex dak li jrid jeqridna ma jkissirniex, ma jirbaħniex. Ejjew ħuti eżjes, nagħtu widen għas-sejħat li l-mulej jagħmel lil kull wieħed u waħda minna. U l-mulej jisejħilna mhux darba f'ħajtek, imma kuljum. U għalhekk huwa importanti is-smieħ tal-kelma t'Alla, is-smieħ tal-Iskrittura fil-familja, fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Issejt min jgħidlek jien ma ngħaddejx jekk ma naqrax il-gazzetta, jien ma ngħaddejx jekk jien ma nismax l-aħbarijiet. U jien nistaqsi, imma spazju fejn inti tisma' il-leħen ta' Alla qed issibu. Inti tgħaddi mingħajr il-leħen ta' Alla, jew dak twarbu imma mingħajr il-leħen ta' gazzetta jew leħen ta' radju ma tgħaddix. Ejjew nitolbu eżjes biex aħna wkoll bħas-selmista, aħna li aħna merħla ċkejkna, aħna nkunu dik il-merħla li kapaċi tażel il-vuċi ta' Alla mill-ħafna aktar viġijiet folots li ma jridux il-ġid, imma jridu jaħkmu fuqna aktar minn li jridu jatuna il-ħajja u l-ħajja bil-kotra kif irid il-mulej. Amen. Jew għalhekk issa nistqarru bil-fidi tagħna u ngħidu flimkien jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħala is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx u f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn immiet skont il-kotba mqazza. U tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fahom mill-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-mulej huwa r-raj tagħna li jafna bisimna. Ejjew għalhekk inresqulu x-xewqat tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex tkompli b'sens ta' qadi, b'imħabba, b'servizz u b'fidi sħiħa twaslilna il-kelma tal-ħajja tiegħek. Nitolbuk mulej biex tatina l-Ispirtu tiegħek ħalli kull wieħed u waħda minna
ikun kapaċi jisma il-leħen tiegħek u jagħmel dak li inti titlob minnu. Nitolbuk mulej biex tibgħat aktar ħaddiema fil-għalqa tiegħek. Ħalli jkomplu jlaqqowna miegħek sakemm flimkien bħala merħla sħiħa naslu fil-glorja tas-sema. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej ixħed il-barkiet tiegħek fuq dawk kollha li qegħdin jaħdmu jistinkaw biex iwaqfu din il-pandemija. Birek lil familji tagħna, għati l-kuraġġ u l-qawwa lil dawk li qegħdin iħossuhom weħidhom maqfula. Għatihom int il-paċi tiegħek għaliex inti ħaj u kapaċi tidħol anke fejn hemm il-bibien magħluqa. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Int mulej ir-raj tagħna f'merat kollha ħdura tpoġġbina ilqa' dawn it-talbiet tagħna biex aħna imqawwija mill-Ispirtu tiegħek inkomplu nimxu warajk sakemm naslu fil-glorja miegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Sacrificium demmi tal-Calvarju, o missir Allahaj, inrodu lekhaj, fi talba eukaristika ta' Ibnek, ma' udin ġewa fit et nofru lek il-ġil, li tak fi sacrificiu tal-Calvarju. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għid iqanqluna dejjem ħalli jinroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien li kien ġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien, il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli inniżġu l-innu tal-glorja tiegħek u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isir għalina l-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitfgħu ħarsitna fuq il-Missier li batilna lill-Ibnu biex ikun għalina ir-raj li jmexxina għal għandu. U għalhekk ngħidu, Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, Sultan qawwi, tkun imbirek mulejn. Jehuti namlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, inti ir-raj it-tajjeb tagħna. Ixħed ħarsa tasliem lejn din il-merħla tiegħek u qiegħed fil-mirat ta' dejjem in-naċ li inti fdejt bid-demm għażiż ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kif tafu eżjes bdejna ix-xahar għażiż ta' Mejju u mal-ewwel ta' Mejju l-ewwel erbat jibdew l-erbat tal-Madonna ta' Pinu. Kull erba huma 15 il-erba li jwaslu biex imbagħad niċċelebraw it-tluħ glorjuż fis-sema ta' Omna Marija meta hija ġiet imtella ħdejn bina Ġesu. Għalhekk l-ewwel erba l-erbat jibdew propju nhar l-erba li ġejja. Kull nhar ta' erba huwa jum ta' talb speċjali biex nitħejjew tajjeb għal din il-festa kbira ta' Omna Marija. U għalhekk minħabba s-sitwazzjoni li qegħdin fija matul dawn l-erbat il-quddies sejjer isir xorta bil-bibien magħluqa imma sejjer ikun imxandar fuq il-YouTube jew il-Facebook page tad-Djoċesi ta' Għawdex jew tas-Santwarju. U dawn ikunu 2 kull nhar ta' erba fit-8:30 imbagħad fil-għaxija fis-6:30. Barra minn hekk sejjer ikun hemm ukoll fis-6 ta' filgħaxija dejjem fuq il-mezzi soċjali sejjer joħroġ ir-rużarju meħud mit-tfal u minn diversi familji tal-iskejjel u l-parroċċi tagħna. U għalhekk inħeġġiġkom biex tingħaqdu magħhom. Ejjew nużaw dan iż-żmien biex kif qalilna anke l-Papa Franġisku niskopru mill-ġdid it-talba sabiħa tar-Rużarju fil-familja. Konna nsejnija, konna warrabnija. Ejjew nerġgħu nibdew flimkien ninaqdu bħala familja u nsellmu lill-Omna Marija b'din it-talba għażiża. Barra minn hekk il-ġbija tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu matul dawn l-erbat se tkun ukoll esposta barra quddiem il-Knisja biex min irid anke jgħaddi fil-beraħ jista' wkoll jinvjesta u jitlob lill-Omna Marija. Imbagħad is-santwarju ikun miftuħ għat-talb personali mid-9:30 ta' filgħodu sal-11 u wara nofsinhar mill-4:30 sal-5:30. Fil-għaxijiet ukoll kif isir ta' kuljum is-sena kollha fuq it-suntier joħroġ irrekordjat ir-Rużarju fil-8:30 ta' filgħaxija u fil-10 ta' bil-lejl biex min irid
jista' jiġi hawnhekk fiskiet fuq barra minn ġol karozza stess u jitlob din it-talba għażiża. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.